għall-eċċellenza tiegħu Mons Anton Tewma. Naħseb li il-Vanġelu tal-lum li min jaf kemm il-darba smajnieh u nafuh bl-amment jitkellem dwar l-iktar affarijiet importanti tal-ħajja. Jiena naħseb li kollha kemm aħna sibna ruħna f'xi sitwazzjoni fejn pereżempju tbiddel ix-xogħol, tibda xogħol ġdid u qissu l-ewwel ġimgħa jew l-ewwel 15 issiba diffiċli sa x'in tingrana. U inti meta tħossok li ingranajt? Tħossok li ingranajt meta tħoss illi xi ħadd jew uħud minn ta' madwarek minn sħabek il-ħaddiema li jaħdmu miegħek ikunu laqgħuk. Meta tħoss li ma jibqax barrieri ħitan bejnek u bejn l-oħrajn. U meta tiddejjaq fuq ix-xogħol, meta inti tibda tinduna illi dak mhux ikellmek u l-oħra mhix tħares lejk u dak li ieħor qiegħed jgħid fuqek mal-oħra. It-tfal suppost dalwaqt jibdew l-iskola u l-istess problema. L-ewwel ġimgħat tal-iskola, mod speċjali jekk tinbidel il-klassi, jekk jinbidlu t-tfal tal-klassi, id-diffikultà kbira xi tkun? Mhux li ma jifhmux lit-teacher, mhux li ma jifhmux il-kontenut, it-tagħlim, il-lessons, imma illi jħossuhom mhumiex għal kollox aċċettati minn sħabhom. Intom tafu li l-Vanġelu tal-lum fuq dan jitkellem? Intom tafu li l-Vanġelu tal-lum jixtieqna nkunu iktar bnedmin? Intom tafu li l-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq dawk il-bżonnijiet l-iktar essenzjali tagħna? Meta jkollok xi tgħid pereżempju mal-ġirien, jew biddilt id-dar mort biex toqgħod f'raħal ieħor u tibqa' għal żmien twil terġa' lura lejn ir-raħal tiegħek għand ommok u missierek għax ma tħossokx għal kollox iffitjajt fil-post il-ġdejd. X'ikun nieqes meta nħossuna li maħniex aċċettati, maħniex milqowejn? X'ikun nieqes? Tkun nieqsa ħaġa waħda, din il-karità nisranija li minnha jitkellem Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Ġesu jixtieq li aħna nkunu mimlijin bl-imħabba lejn xulxejn. Ġesu jixtieq li aħna nagħtu każ ta' xulxejn. Mhux nagħtu każ tal-problemi ta' xulxejn. Ħafna drabi aħna nkunu bravi ħafna biex nerfgħu s-salib ta' xulxejn b'mod żbaljat. Mhux hekk, jekk xi ħadd inqalalu xi ħaġa faċli ħafna li jiena nitkellem fuqu u forsi jkun jaf kulħadd barra dawk l-iktar qrib tiegħu fuq dak li ġara fuq xi ħaġa żbaljata li saret. Il-Mulej jixtieqna nkunu qrib ta' xulxejn, jixtieqna nħobbu lil xulxejn, ninteressaw ruħna f'xulxejn biex insostnu lil xulxejn. Forsi llum ma baqax il-foqra li kien baqa' darba, però hawn foqra oħra llum. Illum hawn nies fil-bżonn mod ieħor. Jista' jkun it-tifel tiegħek, tista' tkun it-tifla tiegħek fil-bżonn. Jista' jkun ħowk jew oħtok jew il-ġenituri tiegħek fil-bżonn. Jistgħu jkunu dawk li għandhom bżonn min jilqahom, min iħobbhom. Xi darba anke fil-familja stess. U allura il-Vanġelu tal-lum huwa innu sabiħ ħafna lil xiex, lill-bniedem, lill-umanità, lill-umanità vera. Għandna nkunu bnedmejn ta' veru. Għaliex għax nixtiequha rriduha. Però jissu meta niġu biex nixtiequha kulħadd jixtieqha. U nsibuha naqra itqal meta niġu biex nagħtuha. Meta jiġi xi ħaġa ġdid biex nilqgħu, biex inkellmu, biex ngħinu jħossu mill-qoħ, forsi nibqa' ftit lura. Waqt li l-Vanġelu tal-lum qiegħed jistedinna biex inkunu attenti għal bżonnijiet ta' xulxejn. Biex ma noqgħodx lura milli nipprova ngħin, milli ngħid kelma ta' ġejt, milli ngħid kelma li terfa' l-persuna. Imma għalfejn dan kollu? Għax Alla tagħna hu hekk, għax is-Sultan tagħna hu hekk. X'għamel Ġesu fil-ħajja tiegħu? Għaliex Ġesu nsejħulu Sultan? Hemm żewġ santi jduru hekk ta' Ġesu Sultan. Hemm waħda Ġesu qiegħed fuq tron, paxxut bil-qiegħda, bil-kuruna fuq rasu, bix-xettru f'idejh, kważi bħarsa biċċiera, jisu warbuli minn nofs għax daqsi mawx min jikmanda, min għandu saħħa, min għandu kapaċità. U forsi madwaru ħafna anġli u ħafna nies u kulħadd arkub teħ qudiemu u forsi xjaten taħt iktar l-isfel
kollha imwerrin bil-biża, dik hija waħda mis-santi li nsibu ta' Kristu Sultan. U aħna dik toġobna ħafna. Għaliex? Għax aħna hekk irriduh is-Sultan tagħna, hekk irriduh bil-power fidejh, irriduh li jekk ikollna bżonn xi ħaġa jidħol għalina jaqdina, irriduh li jekk ikun hemm xi għadu tagħna jtektikielu, hekk irriduh is-Sultan tagħna. Imma hemm sant oħra ta' Kristu Sultan. Is-santa li qegħdin taraw warajja. Anke dik hija s-santa vera ta' Kristu Sultan. Għax is-Sultan tagħna inkurunat mhux bil-kuruna tad-deb, imma bil-kuruna tax-xewk. Għaliex? Għaliex inkurunat bil-kuruna tax-xewk? Għax kien kapaċi jaċċetta lil bniedem bidnu bit-tiegħu, bid-djufijiet tiegħu. Aċċetta lili bil-ħmerijiet li nagħmel, bil-ħmerijiet tiegħi, bidnu bit-tiegħek, aċċettana. U inti x'jiġrilek meta taċċetta bniedem skontrus, meta taċċetta bniedem diffiċli, x'jiġrilek? X'jiġrilek jekk għandek ma' ġembek raġel diffiċli jew mara diffiċli u tipprova taċċettahom, x'jiġrilek? Ma timlix rasek bix-xewk hekk jew le. Hekk jew le. Ma tispiċċax tbagħti int għax tħobb jew għax trid laqda l-unità. Qed tifhmu għaliex Ġesu huwa Sultan bil-kuruna tax-xewk? Għax lili iħobbni tant illi jilqani jaċċettani u l-konsekwenzi tal-ħtijiet tiegħi, tal-egoizmu tiegħi u tiegħek jaħodhom fuq hu bħal dik il-mara miskina li tissapporti raġel li taqbiżlu malajr. U terġa' tinsa u tieħu ġofija. Mhux xewk, mhux kuruna tax-xewk. Hija l-imħabba li l-Ġesu tagħmlu Sultan, l-imħabba, mhux il-poter, l-imħabba. U għalhekk jixtieq li aħna nkomplu nħadmuha din l-imħabba ma' xulxejn. U għalhekk dawk l-opri tal-ħnina li smajna fil-Vanġelu huma modi ta' kif inħobbu. Modi ta' kif inħobbu. Forsi llum nistgħu nżidu oħrajn magħhom. Pereżempju, illi toqgħod ma' xi ħadd u titkellem miegħu. Jew taqbad it-telefon bħalissa u xekk f'dan iż-żmien fejn mhux kulħadd hu liberu li jaqbad joħroġ mid-dar u ċempel. U kif int? Kien hemm żmien li lanqas dawk il-persuni vulnerabbli lanqas kienu joħorġu biss il-barra mill-bieb tad-dar. Hemm modi differenti kif tista' tħobb illum. Pereżempju li nużaw il-maskla, anki dak hu mod kif tħobb. Pereżempju li żomm id-distanza, anki dak hu mod kif tħobb. Dak il-ħin ma taħsibiex inti tirrispettah il-ħowk li għandek quddiemek, lill-oħtok li għandek quddiemek. Hemm diversi modi oħrajn kif inħobbu aħna fil-ħajja illum. Nistgħu nħobbu pereżempju billi noqogħdu ftit attenti biex ma noħolqux standards għoljin li tfal tagħna. It-tfal tagħna kważi jekk ma jkunux ġenji, kważi narmuhom fil-ġemp. Inwarbuhom fil-ġemp. Huwa mod żbaljat u xek ta' kif nippruvaw niffurmaw, nedukaw. Mod żbaljat, anzi. Aħna l-Kristjani għandna l-iktar li nkunu attenti għal dawk forsi li juru l-iktar djufija, għal dawk forsi li juru l-iktar faqar, għal dawk forsi li iktar li qegħdin ibatu. Għax hekk għamel ir-retana s-Sultan tagħna. Allura Ġesu huwa Sultan li jħobb u jixtieq li jekk aħna rridu nkunu membri ta' din is-saltna tiegħu. Il-kelma saltna tiżvijana ħafna, għax malajr inħawdu hekk dak li jiġri fis-saltniet tad-dinja mas-saltna ta' Ġesu. Malajr inħaltu u ngerfxu il-poter, pereżempju, il-flows, pereżempju, u hekk l-istima eżaġerata lejn il-persuni, ir-referenza lejn il-persuni. Ġesu kien bniedem sempliċi normali bħal kulħadd. Nħaltuhom dawn u xek. Għaliex għax aħna fid-dinja soċjali, fid-dinja tal-poter hekk nagħmlu mhux hekk. Ma tistax tkellem il-kulħadd. Tittoqgħod attent kif tkellem il-ċertu nies, imma mhux hekk Ġesu. Mhux hekk Ġesu. Jew nitolbuh lil mulej Ġesu biex jagħtina dan l-ispirtu tiegħu ta' sempliċità, ta' umanità. Kif nixtiequ fl-aħħar mill-aħħar fil-fond tal-qalb tagħna. Kull wieħed u kull waħda minna għandna ġofina xewqa kbira ta' xiex. Ta' din l-imħabba li Ġesu qiegħed joffrilna llum. Però ejjew ma nkunux biss egoisti, rridu għalina. Ejjew nippruvaw natuha, ejjew nippruvaw nindunaw li l-persuna li għandna ma' ġebna wkoll tixtieq dik l-imħabba l-akkoljenza li nixtieq jien. U nipprova nagħtiha ftejt u anki żgur tagħtini ftit lura. Għax l-imħabba
tittieħed iktar mill-COVID. L-imħabba tittieħed iktar mill-COVID. Jekk xi ħadd iħobbok, inti tant tħossok sew u tant timtela bl-imħabba biex tħobb l-oħrajn.